ħafna ċitamente tinħos ġej lejja. U għasabieħ li forse tkun ma dortux ħarsu lura li għaw il-knisja mimlija. U Paul u Kim, naf li t-tisħu ktar, għax t-tnejn il-komek, daw ġew għalikom. Biex jirringrazzjaw lill-Alla ma'kom, ta' dak kollu li għamel Alla ma'kom, sallum. U s-sejjer jagħmel il-qudiem. It's just the beginning. It's just the beginning. Permess tal-grazzja ta' Kristu, inwedek li nżomm ruħi fidejlek fir-riskju tajjeb u l-ħażin fil-martu fis-saħħa u li nħobbok nirrispettak tul ħajti kollha. Il-ħudan iċ-ċirket bħala sinjal ta' mħabti tal-fedeltà tiegħi li isem tal-Missieru tal-Ben u tal-Ispiritu Santu Amen.